Fuħdam l-aktar pjazzetz fejn jinġabru nies fil-Belt Valletta, emmin dana taraċ, li taf ma tintabaħx bi għandu għaddej bil-qadi, jew bit-taħdit mal-ħbieb bejn bela kafe oħra. Ftit tarġiet kollox. Imma biżejjed biex milla u twal tal-Belt Kapitali, issib ruħek f'ħemda għumda u mudlama li tnislek dejjem iżjed fil-fond fejn ma tismax tbaqpieq ta' ħorniet u tmax biex tan-nies. Iżda fejn jekk tħalli skiet ikelmek, taf tisma' tgedwit ta' xjuħ jitolbu beħrara. Il-biki ta' tfal imbeżajn, il-ħoss wen nisi tal-ilma jinġabar fil-bjar. Tisma' lill-Valletta sotterranja, tfisfis lek ġrajjita. Il-kavalieri ta' San Juan bnew il-Belt Valletta biħsieb profond, bi pjan li jilqal kull kontinġenza u b'inġinerija ammirevoli. Kif jiġdu l-modijiet li għadejn minn taħta. Fi żmienhom dawn l-ismazji kienu jintużaw għall-ħasna tal-qamħ kif ukoll għal skopijiet militari, bħal movimenti ta' truppi jew biex wieħed ikun jista' jaħrab. Iżda l-modijiet kienu wkoll essenzjali minn żewġ aspetti oħra kruċjali, l-ilma u d-dranaġġ. It-tnejn kienu vitali għall-belt f'każ ta' assedju iżda anke fi żmien ta' paċi. Il-ħażna tal-ilma tal-belt intużat darba waħda biss waqt assedju. Meta fl-1798 il-Franċiżi ġew imblukkati mill-Maltin, illi minnu fih għataw il-provista tal-ilma tal-akwedott għall-Belt, iżda ma setgħu bl-ebda mod iżommu lill-Franċiżi milli jużaw il-miljuni ta' glalen tal-ilma maħżunin fil-ġibjuni u ċisterni sotterranji tal-Belt. Ħafna snin wara, matul it-Tieni Gwerra Dinjija, seħħ l-aħħar kapitlu importanti għall-Belt ta' taħt l-art, meta l-passaġġi tagħha żdiedu untużaw bħala kemm mill-bombardamenti. Eluf ta' nies għaddew si attwal marsu sina u nisfel, faċilitajiet sanitarji primittivi, bikel mill-inqas u bil-biża li ma jernexxilhomx joħorġu minn hawn qawwien u sħaħ. Ir-Rosarju u s-Santi imwaħħlin mal-ħitan kienu l-unika sors ta' tama. Għal dawk li kienet iġġarfitilhom id-dar, il-gabubi mħafrin taħt l-art saru ir-refuġi waħdieni. L-dawn il-kmamar bl-arja u dawl naturali ippruvaw jagħtuhom bixra domestika mill-aħjar li setgħu, kif jidher mill-madum illi waħlu fl-art. Heritage Malta, is-sett tagħtik l-opportunità illi tinżel tara dan kollu bajnejk u tifhem aħjar l-użu differenti li kellha mal-milja ta' żmien, il-belt l-oħra mistura taħt il-Belt Valletta. Tara l-min il-ħafru l-kavalliri biex minnhom jgħaddi drenax tal-belt il-ġdida li bnew fuq l-olja xi berras. Tara ċisterni u l-bjar li fihom kien jinħażem l-ilma sekli ilu. Tidħol fix-shelters li tħafru fil-gwerra biex fihom missirietna jsibu kien waqt il-ħbit mill-ajru. Dini Valletta sotterranja, esperjenza sħiħa u kompluta tal-Belt Kapitali. Xhieda tal-ħiliet bl-aqis tal-bniedem. Ma' fkar l-nies illi batew ħafna, iżda li ttamaw sal-aħħar.